Is-settur tal-gaming f'pajjiżna kompla juri prospetti tajbin. Tantu hekk li f'Diċembru li għadda kien qed jimpjega l fuq minn 10,000 ruħ b'mod dirett fuq bażi full-time. Dan ħabbru l-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri ma' dan l-istazzjon filwaqt li fakkar li hemm aktar nies jiddependu mill-istess settur b'mod indirett. Iżda għandek ammont ta' nies oħra li jaħdmu indirettament, jekkux b'servizzi li jipprovdu, jekkux imbagħad tal-postijiet li jinkrew u l-attività ekonomika li toħloq. Ġifieri jekk wieħed jieħu b'mod kompless l-attività għandek il fuq minn 15,000 persuna jiddependu minn dan is-settur. Il-Ministru nota li dan is-settur jikkontribwixxi aktar minn biljun euro tal-valur gross miżjud fl-ekonomija Maltija, ekwivalenti għal madwar 7.7% tal-valur miżjud. ċifri miksuba minn One News juru li f'pajjiżna hawn 341 kumpanija b'liċenzja maħruġa mill-Awtorità tal-Gaming l-MGA. Dawn il-kumpaniji joperaw online jew inkella għandhom uffiċini f'pajjiżna. Minn dawn il-liċenzji kien hemm ammont konsiderevoli li nħarġu matul is-sena li għaddiet minn applikazzjonijiet quddiem l-Awtorità tal-Gaming f'Malta. Matul is-sena li għaddiet kellna 46 applikazzjoni ġdida ta' kumpaniji tal-gaming li joperaw minn pajjiżna. U allura qed naraw li nkomplu nattiraw kumpaniji tal-ogħla livell ġewwa pajjiżna sabiex inkomplu inkabru l-attività ekonomika. Dan is-settur mhux biss ħalli flus b'mod dirett fil-bwiet ta' dawk li jaħdmu fih, iżda matul l-2021 l-istess awtorità ġabret kważi 78 miljun euro fi ħlasijiet kontributorji u taxxi mill-kumpaniji bbażati f'pajjiżna. Il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija stqar li issa li pajjiżna stabbilixxa ruħu bħala ġurisdizzjoni b'leġiżlazzjoni serja u adattata għas-settur qiegħed jaħdem fuq politika biex l-industrija tibqa' tkun reżiljenti. Rridu nkomplu mbagħad noħolqu industriji ġodda li huma relatati indirettament. Insemmi pereżempju l-industrija tal-video game development, l-industrija tal-e-sports, l-industrija tal-blockchain, fejn hemmhekk għandek diversi kumpaniji u mbagħad li ikollhom kumpaniji li jagħmlu interaction ma' dawn il-kumpaniji li operaw fl-online gaming, però huma differenti. U hekk hemmhekk inti li tagħmel diversifikazzjoni tal-industrija tagħmilha waħda aktar reżiljenti.